Ftit jinbiss il-bot mill-Għid, is-sagrifiċċju ta' dawk li qed isumu jsir ħafna akbar għaliex fl-istess jiem ta' Sam ikunu qed jippreparaw jew jaraw lil min jipprepara il-ħelu tradizzjonali tal-Għid il-figolli. Fil-fabrika tal-Maple fil-ħandaq bħalissa qed issir l-ikbar figolla li qatt saret f'Malta. Forma ta' haruf b'daqs ta' xar piedi b'6 piedi. Għalli jantużaw mal-100 kilo ġina ħelwa u mal-50 kilo lews. Għat-tiżjin biss intużaw 30 kilo icing sugar mal-10 litri abjad tal-bajt u kilo nofs ċikkulata. Ix-xogħol fuq din il-figolla beda l-erba li għadda u 3 persuni ħadmu fuqha, fosthom id-dulċir Jason Katkuti. Aħna nikkalkulaw dejjem għandek ġurnata biex lestija bħala decoration. Imma mbagħad jinvolvi ħafna xogħol għandek issir il-figolla, jinħema, ix-xogħol jiksaħ, u mbagħad nibdew infasslu. L-idea kienet tal-membri tal-Kumitat tas-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian li bl-għajnuna tal-Kunsill Lokali u ta' diversi qdiet oħra irnexxilhom joħolqu l-ikbar figolla li qatt saret f'Malta. Simon Falzon, membru tal-Kumitat ta' din is-soċjetà, jgħid li kull sena wara l-purcissjoni tal-Rxoxt f'San Bastjan kienu jaqsmu figolla mdaqsa, iżda din qatt ma serviet għal kulħadd. Aħna speċjalment ġifieri għaqdiet li jum aħna imdaħlin fil-festi li jiġu ċelebrati ġewwa Malta u għawdex, nippruvaw li tradizzjonijiet nħalluhom ħajjin. Għana fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-iskop tagħna li dak li ritna ma' missirijietna ngħadduh lil tewrajna wkoll. L-ikbar figolla li qatt saret f'Malta se tkun imbierka u se tinqasam f'ħadd il-Għid wara l-purcissjoni ta' Kristu Rxoxt f'San Bastjan.